sena 2020 kienet tal-biża. Kienet tal-biża għal ħafna raġunijiet, ma speċjalment illi ma kenniex minn fejn niġbur flus il-flus. Għabba l-Covid, ħafna kellu jitħassru, tħassret l-orkestra, ħat itħassar il-fun run kif nafuha. Ovvjament l-istrina qed nippruvaw nerġgħu nagħmluha u se terġa' ssir l-istrina, forsi mhux fuq il-format illi kellna, u għamilna minn istrina għajnuna ngħinukom, kienet għajnuna ngħinukom fil-20 ta' Settembru. Li wkoll għamilniha bl-ħsieb, pjanajnija f'tliet ġimgħat praticament, u kellna konkurrenza tal-poplu li ħana ma stennejniex verament. Jiġifieri success stories ikonna, thank God, speċjalment it-tfal, it-tfal li tibatom barra, ifhem it-tfal iktar forsi reżiljenti għal-kanser, iżaru, fint? U li tibat barra l xi ħadd illi jagħmel anke sentejn hemmhekk biex jistenna pereżempju jistenna kilwa, jew jistenna milsa, jistenna xi ħaġa donor li taqbel miegħu. Ġieli kellna tfal hemmhekk lilhom sentejn. Issirhom l-operazzjoni u jiġu hawnhekk u jkunu fejqin. L-NGOs l-oħrajn ikunu fokati fuq xi ħaġa partikolari, fint? Fuq xi marda partikolari, fuq xi għajnuna partikolari. Mentri il-Community Chest Fund jiġu għandna kemm min m'għandux xi jkoll. Kemm min m'għandux attrezzi id-dar fejn jista' jgħix b'mod dinjitus, m'għandux kuker. M'għandux friġġ, dawn huma affarijiet illi mhumiex kapriċċi, huma affarijiet li biex inti għandek biex issajjar, biex inti għandek l-ikel poġġejtu fil-friġġ biex ikun frisk, dawn mhumiex affarijiet kapriċċużi, affarijiet essenzjali. Ħsib nies li ma jistgħux qas jaffordjaw qed isajru fuq spiritiera. Hemm min ma jistax jixtri l-ikel, familji illi ma separati, mhux separati, li għandhom it-tfal, single mothers, single fathers. Ġifieri għandna nħallsu minn fridge sal-cancer treatment, tara kemm hux spektrum enormi ta' nies vulnerabbli. U aħna qegħdin hemm għalihom rikjesti minn tfal tal-iskola, minn studenti, li peress li fi żmien il-lockdown kellhom jiffaċċjaw jagħmlu lessons online, ma kellhomx computer illi kien computer antikissimu li ma jistax jieħu dat-tip ta' IT. Eħe, u finanzjajna wkoll studenti li kellna rakkomandazzjoni mill-head of school tagħhom illi ma ridniomx iqogħdu lura. Meta aħna bdejna naraw li din ma jistax issir, dik ma tistax issir, dik ma tistax issir, tajt jiena x'ħan nagħmel? Jiena x'ħan ngħidilhom in-nies tal-kanser? Sorry, għandna l-COVID m'għandniex flus, għara se tagħmel biex tixtri l-mediċini, sal-mediċini jiswew 8-9-10,000 qed nitkellmu, mhux qed ngħidu, tmur xrajt oġġett 20 euros. Jiġifieri jinċidu ħafna fil-finanzi tan-nies. X'ħadd tgħidilhom dan nies għandna COVID? Le? Allura jridu kif ngħidu bl-Ingliż, you have to think outside the box biex tara kif tista' ġib il-flus. U din waħda minnhom kienet, din interessanti wkoll għaliex. Qed nitolbu importanti nenfasizzaw. Ftit mingħand il-ħafna. Jiġifieri il-flus illi impjegat sa jagħti mit salarju tiegħu darba fix-xahar, tantu ftit li qed nitolbu u volontarju u kemm iridu, mhux qed ngħidu tuna 1 euro, 5 euros, 10 euros, 3 euros, whatever, volontarju. Li jiena nemmen illi l-flus tant mhux ħajamlu differenza lill-impjegat. Però tant ħamlu fek differenza li jenna. Hija kampanja li ħad timxi, mhux pereżempju kampanja ta' tliet ġimgħat u tieqaf. Allura ħajtina cash flow is-sena kollha. U aħna dak kultant inbagħtu minnu illi pereżempju fi żmien fejna fien il-August Moonball jew fi żmien il-fun run meta ssir jidħlu flus daqqa, però nfaqtu f'daqqa. Mentri l-Employer Contribution Scheme, li qed ngħid again it's volontarja, sattik flus is-sena kollha, allura inti tista' għandek vina għaddejja, għandek il-cash flow għaddej, u nispera illi l-impjegati japprezzaw għandna diġà konkurrenza tajba minn ħafna. Ġiet il-lonċjata f'Settembru mal-korpi kostitwiti, mal-unions,
mal-unions tal-employers, għaliex ovvjament aħna nixtiequ teamwork hawnhekk. Jridu teamwork mingħand l-employer, il-kumpanija u l-impjegat. L-employer, il-kumpanija tista' tinforma lill-impjegati tgħidilhom isma' hemm dil-iskema l-community interessati, minnu interessati għajdinna u aħna daħluha fil-payroll tagħkom. Kellna ħafna support mill-General Workers Union, kienu wieħed waħda mill-mistinnin u l-feedback tagħhom huwa ovvjament aħna nissupportjaw din inizjattiva tal-Community Chess Fund. Ovvjament huma jistgħu jinkoraġixxu l-employees tagħhom biex jipparteċipaw. U kellna wkoll partiċipazzjoni u jew kellna encouragement ukoll minn unions oħrajn. Ovvjament il-General Workers Union waħda mill-ikbar unioni li għandna Malta. Allura l-effett huwa kbir.